il-paċi maħkom huti. il nishti nkellimkom inkellimkom l-spirtu talla. Forsi tajgli, minu, jew xinu, jew xiamel l-spirtu talla fil-ħajja tijej. bżonnu jiena. L-spirtu talla u għattilet persuna fit trinita. L-spirtu talla jihu possess fuq il-ħajja huti u għandu l qawwa li l-inna Iġib bidla radikali fil-ħajja tijaj u tijek. L-Spirtu Santu jħagġiċi b fejn jina winti ma narawx. Bħal ma tajdinna l-Iskrittura fi ġwanni t-lita, meta ġesu kellem min kodemu. Li nisimaw il-ħostijaw ma nafux minn fejn u ġejju lanqas fejnu sejjer. Imma l-persuna tara bidla fil-ħajja taħħa, mux jibiss imma dawk li jħarsu lejja. Sabih li wijħet jaċċetta u jilqa. الإسبيير تو تالا في الحياة ياو، أليش الإسبيير تو تالا؟ يينا في النقاس تانا، خوتي أحنا لا أسبس نافون نتولبو، إما قوة يينا في النقاس تانا، في النقاس تاهيلة، يينا و ينبوتانا القدام، إمشينا في طريق سوا، إرسقنا لين الفريتا، ياتينا الفورسا والقوة، متاحنا ضايفين، متاحنا لا أسبس نافو إما السبيرتو تو تالا. iġib bidla ġewinija fejn intu jiena nistaw namlu esperienza tal-imħabba talla fejn jiena u inti nistaw niġu privileġġati billi narfu il-ħajja mid-dlam għad-dawl billi fina insibu il-milja tal-imħabba talla permets ta', ta Permet din l-imħabba aħna muġbis nigwa danjaw minna aħna imman kunu nistawna d lil l-ħattijħor biex ħattijħor u kol jame l-esperienza ta' din l-mħabba. Għalek għalek biex inti verament ta' ċetta u tilqa din il-qawa tal-prezenza talla fik per tal-spirtu talla biex inti tgawdi u tilqa dan il-rigal li ġi motili.